Għal darb'oħra appell mill-isqfijiet Maltin rigward il-kriżi tal-immigrazzjoni fil-Mediterran. Appell biex jinstabu soluzzjonijiet konkreti u jitwettaq fil-prattika id-diskors sabiħ favur l-imħabba u l-għajnuna lejn dawk l-aktar vulnerabbli. Din l-istqarrija firmata mill-Arċisqof Charles J. Scicluna, mill-Isqof ta' Għawdex Mario Grech u mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi tagħmel referenza b'mod partikolari għall-iżviluppi tal-aħħar jiem marbuta mal-bastiment Sea-Watch 3 u tappella lil pajjiżi Ewropej biex joffru kenn u assistenza lil dawn il-persuni maqbuda bejn sema u ilma. L-isqfijiet jirrikonoxxu u jfaħru l-ħidma tal-awtoritajiet Maltin fir-rigward tas-salvataġġ tal-om u t-tarbija tat-twelid mill-Forzi Armati Maltin, filwaqt li jtennu li wieħed ma jistax jinjora l-komplessità u d-delikatezza marbuta mal-problema tal-immigrazzjoni. U għalhekk li għal darb'oħra għandna l-appell għal aktar solidarjetà internazzjonali għaliex ma jiswa xejn li nifirħu u niċċelebraw it-twelid tat-tarbija Ġesu, però mbagħad ninjoraw lil bnedmin ħutna li jinsabu mitluqa f'nofs ta' baħar jissiltu għal ħajjithom. L-istqarrija temm bl-isqfijiet jawguraw li fis-sena l-ġdida isiru għażliet kuraġġużi favur il-ħajja u jkun hemm turija ta' solidarjetà b'azzjoni konkreta u mhux biss bil-kliem jew bil-flus.